Il-kanzunetta ikklassifikata fl-ewwel post. Awtur u kompożitur Lon Kirkop. Kanzunetta Fil-Kexxun tkanta Alexia Mikallef. Esperjenza li senġor miegħi matul ħajti kollha. Ex qalet ma' Net News ir-rebbieħa tas-46 edizzjoni tal-konkors tal-Anja tal-Poplu Alexia Mikallef kif is-sibt flaxija rebħet dan il-konkors bil-kanzunetta Fil-Kexxun. Kulħadd minni jara dej id-dawl u jien nara nies mint mill-bieraħ lawn li nagħmel kollu ta' xejn. Il-video jitkellem waħdu għax ma għadni sallum, anka nitkellem fuq għadni ma nistax niġi fiha, għadni fl-ispazju, verament kontenta, verament grata t-tim kollu tiegħi. Nixtieq ngħid grazzi kbira l-Lon Kirkop li kiteb id-diska, ħarġet wisq minn qrib qalbu lil Patrick Vella li jena fil-viżwal. Tant kun għattim maqut li fl-aħħar kienet xi ħaġa verament hekk sabiħ ħanġor miegħi ta' vera. Alexia spjegatilna li l-messaġġ wara id-diska Fil-Kexxun bil-kliem u mużika tal-Lon Kirkop jitratta il-problema tal-eating disorders. Il-kanzunetta tiegħi titratta fuq eating disorder, hija esperjenza personali tiegħi u dak kien lan tal-kanzunetta li nwasslu dan il-messaġġ li għall-ovolja hija sitwazzjoni verament diffiċli li sfortunatament ħafna nies isibu ruħhom fiha. Jekk tiġġieled għaliha u hekk trid tkun verament tixtieq toħroġ minnha jekk issib il-kuraġġ, kapaċi tbiddel ħajtek. Hija tkellmet ukoll dwar kemm ilha taħdem biex tipperfezzjona kemm id-diska kif ukoll il-preżenza tagħha fuq il-palk. Ħafna preparamenti mal-vocal coach tiegħi, nsellimlu minn hawn grazzi kbira minn qalbi għax mingħajru jien xejn li Glenn Vella. U mbagħad preparamenti tal-ilbies, tal-viżwal fuq il-palk, imma kienet verament esperjenza li ħanġor miegħi tul ħajti. Għal dan il-festival kienu sottomessi 131 kanzunetta li minnhom 16 għaddew għas-serata finali li saret fi Pjazza Teatru Reali fil-Belt Valletta. Fit-tieni post ikklassifikat id-diska Ismi kantata minn Marja Bellija. Fil-waqt li l-kanzunetta Hello Manna interpretata mill-grupp Mara ikklassifikat fit-tielet post.